Il-Partit Nazzjonalista ma jafxu ħallas il-bolla tal-ħaddiema tiegħu stess. Dan kif il-partit ta' Bernard Grech inqabad f'sitwazzjoni skomda, jgħid jekk il-kontribuzzjonijiet tas-Sigurtà Soċjali tal-ħaddiema tad-Dar Ċentrali stess mhumiex kollha imħallsin kif suppost. F'inqas minn 24 siegħa żewġ deputati nazzjonalisti tħawdu bil-mistoqsija li jagħmluhom ġurnalisti minn dan l-istazzjon. Kemm Markent Nisamut, President tal-Kunsill Ġenerali, wieħed mill-organi ewlenin tal-Partit Nazzjonalista u anke Alex Borg kienu pronti u farfru dwar jekk hux qed jitwettaq dan id-dmir favur il-ħaddiema tal-partit. Il-bolol tal-ħaddiema tad-Dar Ċentrali huma kollha mħallsa iva jew le? Sempliċi. Naħseb hija mistoqsija illi ikun jista' jweġibha tmexxija tal-partit fis-sens sa fejn jiena informat. Sa fejn jiena informat il-ħlasijiet tal-Partit Nazzjonalista huma kollha jew imħallsa jew hemm arranġamenti biex dawn isiru. F'konferenza oħra tal-aħbarijiet Alex Borg li der viżibilment skomdu ukoll farfar fuq it-tmexxija u fuq is-Segretarju Ġenerali Michael Piccinino. Il-bolol tal-ħaddiema tad-Dar Ċentrali daw tħallsu jew le? Dak huma mistoqsijiet illi bla dubju irrilevanti, dak huma affarijiet illi qed jittieħdu ħsieb mis-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista li huwa wkoll is-CEO. Dak huwa kwistjoni ta' leadership illi jieħdu ħsieb. L-aspirant kap tal-Partit Nazzjonalista għal darb'oħra reġa' qal li dan hu irrelevanti għax hu mhuwiex parti mit-tmexxija iżda hu biss deputat. Irrelevanti, jiena m'iniex parti mill-leadership, jiena deputat. Dan ukoll joħroġ wara l-fatt magħruf li l-Partit Nazzjonalista qed jibqa' jikser anke l-liġi tal-finanzjament tal-partiti fejn għal numru ta' snin mindu sar kap Bernard Grech ma ddikjarax donazzjonijiet kellu u l-kontijiet awditjati mal-Kummissjoni Elettorali waqt li baqa' jġib diversi skużi li ma jreġux.